Għal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, kull inizjattiva li beda iwettaq il-gvern ma tfisser xejn, anzi qal li l-gvern laburista qiegħed jagħmel ħafna żbalji. Iva, assolutament dan il-gvern qiegħed jieħu deċiżjonijiet bla doċċ, bla ħsieb u bla pjan. Dan juri fiċ-ċar kemm Busuttil huwa iżolat u maqtuħ mir-realtà ta' pajjiżna. Matul is-sitt xhur li għaddew il-gvern ħabbar bosta proġetti li huma mmirati biex tikber l-ekonomija u jinħolqu l-impjiegi. Fl-istess waqt il-gvern beda jieħu miżuri biex isaħħaħ il-finanzi tal-pajjiż bi programm maħsub biex inaqqas l-ispiża pubblika, iżda fl-istess waqt jiġġenera opportunitajiet ta' investiment. Kemm l-imsieħba soċjali fuq bażi lokali kif ukoll aġenziji internazzjonali kellhom kliem ta' tifħira l-inizjattivi li qed jieħu l-gvern fosthom għal ftehim li jagħmel maċ-Ċina, il-proġetti bħal ħabb marittimu, it-tisħiħ fl-industrija tat-turiżmu, it-tnedija tal-politika tal-impjiegi Jobs Plus u setturi oħra. Iżda għal Simon Busuttil dawn huma żbalji. Il-Kap Nazzjonalista fil-waqt li jgħid li se jkun qed imexxi oppożizzjoni serja b'saħħitha u effettiva jibqa' ma jsemmi xejn kif kemm ilu kap tal-partitu tkeċċew impjegati mill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista u kif saħansitra l-attivitajiet tal-indipendenza kellhom idawruhom f'attivitajiet ta' ġbir ta' fondi. Waqt l-istess dialogu tkellem ukoll Mario De Marco li min-naħa tiegħu qal li l-kelt tas-suċċess ekonomiku jitkejjel bil-ħolqien tax-xogħol. Fil-kritika tiegħu De Marco rid jagħti stampa li l-gvern mhux qed jaħdem favur il-ħolqien tal-impjiegi, iżda statistika uffiċjali li ħarġet ftit tal-jimilu turi li bejn April u Ġunju li għadda l-impjiegi żdiedu bi 2.2%. De Marco saqsa wkoll jekk il-gvern preżenti jafx jigverna. Konferma li l-istess deputati nazzjonalisti għadhom ma femux li posthom issa huwa fl-oppożizzjoni war li l-gvern li kienu jmexxu huma ġie sfiduċjat b'mod assolut mill-poplu Malti.